Għaddejt minn fażi f'ħajti fejn ħafna nies bdew jiddubitawni. Hello? U at a point kont qed niddubita lili nnifsi. Kien hemm drabi fej ma konċert mill-prodott finali u spiċċajt litteralment irqad fl-studio sakemm diska tkun vera lesta biex toħroġ hemm barra. Don't you want me like I want you? Malli nitla fuq il-palk f'moħħi jkun għaddej 1000 ħsieb. Rrid nagħti performance aqwa minn dik ta' qabel, iżjed enerġija, iżjed hekk. Imbagħad mara ewwel minuta tax-show. Okay. Sens ta' relief. U ngħid, ejden dawn in-nies kollha ġew biex jaraw lilek ta'. Grazzi tas-support, grazzi. U hemm nintelab ħafna kuraġġ. Wasal il-ħin biex nagħmel dak li veru xtaqt. Il-verità hi li kull pass, kull kanzunetta jkolli miljun dubju. Biżgħat kbar ta' falliment. Kull performance tiegħi hija riskju kbir għalija. Jien bniedem bħal kulħadd. X'qed taqrajt? U kultant nibża li jekk nuri li ġieli nkun fraġli wkoll, forsi nidher mhux b'saħħti. Imbagħad xorta jiġu x-shows tiegħi n-nies, tipo xorta tibqa' toġobhom il-mużika tiegħi. Dejjem nistaqsi lili nnifsi kif se nagħmel xi ħaġa akbar minn dak li nkun diġà għamilt. U hemmhekk jibdew ġejjin l-idejat. Nibda naħdem fuq li jmiss. Din hija l-istorja tiegħi.